Aziz Senjur, un ninformawk li r-riżultat għall-X-Ray u għall-Est. Ek tibda li tralint fi fid-10 Settembru li għadda mit-ċentru tas s-saxħa tal florjana li r-raġel mil-Marsa li miet fottubru tal-1991, 20 senjilu. F'din li l-indbatet bil-Malti kif ukoll bl-Inglis jienat li l-mejjet r ċempel fu in-numru ta' ċentru tas s biex bix l-appuntament mat tabib Ġibdulu l-attenzjoni li tabib jista' jinformaħ biss bir-riżultat tal-X-ray jekk ikollu dan l-appuntament. L-irraġel li l mejjet 20 sena talbuħ biex għall-appuntament jieħu miegħu l-karta tal-identità. Saħan sitra rringrazzjaw tal, tal, tal ta li juża s-servizzi taċ-Ċentru tas-Saħħa tal-Florjana. Mhux magħruf jek li trant batiċ l-irraġel biex jinfurmawh bir-riżultat ta' xi X-ray li jagħmel qabel miet 20 senilu jew jekk litra tirreferix l X-ray ħafna aktar reċenti li skont ir-rekords tad-Dipartiment tas-Saħħa suppost sar lil dan ir-raġel minkejja li ilu mejjed 20 sena. Waqt li dan il-każ ġab dispjaċir fil-familja tal-persuna mhux magħruf jekk dan kienx x'każ iżolat jew jekk raba ta' persuni mejtin oħra irċevew xi minn mid-Dipartiment tas-Saħħa Primarja jew minn dipartimenti oħra tal-Gvern.